Proset ta' sew Clifford, proset, ja? Għallejtni jemmek f'mood verament sabiħa. Clifford, kemm ilek il-pjanu? Le, bdejt ta' ta' zaħira, kon sa' najlek. Ta' 5. Wow, all right. Ġi pratikament ħajtek. Kważi, eżatt. Bdejt, propjament xtaqt nibda nitalem drums, imma l-papa kien għalli speċi nasa paħjar tibda. U kellu raġun il-papa? Ija, hex, nidentifika ħafna ruħi mal-pjanu, allura speċi. Tħobt għatta ħafna ħin mill-ġurnata tiegħek fuq il-pjanu, Clifford? Nixtieq, imma. Ovvjament bil-ħajja, xogħol u xejn. Xogħol. Baqa l-imħabba ta' ħajtek minn 5 snin sallu mill-ġurnata ġifieri il-pjanu. Fil-fatt l-ewwel song li għamiltinna kien hemm ukoll music video li kien qiegħed għaddej, ovvjament tinspira l-mużika li qed iddoqq. Eżatt. Li fil-fatt se naraw ukoll. Eħe? Jagħti ċertu mod. Eħed, il-video huwa minn album ġdid li ħriġt jismu Cross Origin, qiegħed fuq iTunes għadni ma ħriġtux bħala physical CD għax bħalissa in-nies kważi iktar digitali li eżatt, il-teknoloġija li mhijiex. Eżatt. Huwa hija reinterpretation ta' l-ewwel song li daqqejt Emergence fejn Inkanta wkoll l-ewwel darba. X'jismu l-album ġifieri? Cross Origin. Cross Origin, ok, proset. Jiena nixtieq ninawguralek, forsi tixtieq iżżid xi ħaġa oħra, Clifford. Li nixtieq ngħid, speċi għandi l-mużika tiegħi fuq iTunes u Spotify, jiġifieri nixtieq nisiden l-semija li jisimgħu l-mużika. Jisimgħu l-mużika tajjeb, eżatt. Bla dubek, tismaw il-mużika ta' Clifford, ħalluk mood rilassata ħafna, xa mwa rek dit nistħajil nina, rilassajtna ħafna. Clifford, nixtieqlek proset ħafna u grazzi ħafna tal-li ġejt ukoll, jena qatt magħna fil-programma Roma Mattina tal-lum. Grazzi. Grazzi lilek.